Minn żmien għal żmien nisimgħu b'appelli mill-Bank tad-Demm mad-donazzjonijiet u s-sajf mhux eċċezzjoni. Għalkemm il-ħażna għal dan iż-żmien ikunu ilhom jaħsbu għaliha biex ma jinqabdux fuq siq waħda, l-inċidenti ta' traffiku, l-operazzjonijiet u l-mart li jiddependi mill-loti tad-Demm iżidu l-isfida tal-provista tad-Demm. Iltqajna ma' Alexander Lautier li jaħdem fil-Bank tad-Demm li qalilna li l-inċidenti ta' traffiku huma wħud mir-raġunijiet għaliex il-ħidma biex jiżdiedu d-donaturi hija waħda kostanti. Hemmhekk id-domanda tad-Demm tikber fejn f'operazzjoni bniedem ikollu bżonn 4 jew 6 boros demm. F'dan il-każijiet ġieli ħarġu madwar 40, 50 u 60 borza f'dak l-inċident waħdu. Lautier fisser kif fil-prinċipju kull min hu b'saħħtu u għandu bejn 17 u 68 sena jista' jagħti d-demm. Importanti li bniedem jiġi jagħti d-demm għaliex jekk ma jkollniex demm aħna fuq l-iskafef, allura jistgħu jifqu l-operazzjonijiet li huma skedati u anke dawk li huma urġenti u anke jistgħu wkoll jintilfu l-ħajjiet. Bħalissa fir-riserva tad-demm hemm deficit għal demm O positive u A positive fost oħrajn. Dan ifisser li pazjenti b'mart li jeħtieġ kontinwament id-demm, speċjalment dawk bil-marda tal-kanċer, u biex saħansitra jitkomplew isiru l-operazzjonijiet, kull min hu b'saħħtu għandu jersaq u jmur jagħti d-demm mill-aktar fis possibbli. Lautier qalilna li llum il-Bank Nazzjonali tad-Demm biex jagħmilha aktar faċli għad-donaturi qed joffri servizz għal min m'għandux trasport biex imur jagħti d-demm. Billi wieħed meta jkun ħajġi iċemplinna jew fuq il-numru tal-ċellulari li huwa 79307 jew nkella 22066201 u hemmhekk iċemplinna itina il-triq fejn qiegħed il-post u aħna nibbatulu it-transport b'xejn u anke nerġgħu nofruh anke lura. Qatra demm tiswa mitqlu debb. Iltqajna mal-attur Leonard Falzon li lotja tiegħu tad-demm il-ħadd kienet tal-fuq mill-20 waħda. Qed nagħti d-demm mal-ħadd ieħor, għadha patada l-ewwel jista' jkun għalija, jiena kelli ġeddeddi wkoll. U barra minn hekk hija donazzjoni ta' xejn, di donazzjoni ma tiswix flus. Bil-qatra l-qatra timtel għall-ġarra tkellimna wkoll ma' Joseph Pellicano li għamel appell lill-pubbliku in ġenerali. Fil-ħajja nista' nagħtu l-ħin tagħna, nista' nagħtu flus imma bloti tad-demm qed nagħtu s-saħħa ma kull ħajja l ħadd ieħor. Jiġifieri nappella verment biex min jista' jaċċetta ftit tal-ħin, forsi ftit sagrifiċċju jew koraġġ, imma ċertament qed tagħmel xi ħaġa li ħafna nies qed igawdu minnha wkoll. Kull qalb trid oħra. Is-sopran Ruth Samud Kasinġena tarfitilna għaliex tħoss li huwa importanti li tkun altruista fil-ħajja u tagħti d-demm. Kollha kemm aħna nsibu l-ħin għal dak li nixtiequ nagħmlu. Imma jiena nħossi li l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja hija meta tgħin il-ħadd ieħor u sservi b'xi mod biex tagħmel ġid il-ħadd ieħor u tagħmel differenza għal ħajja ta' ħadd ieħor. Issa li tagħti d-demm huwa xi ħaġa personali tiegħek b'xejn u naħseb l-iktar li tiswa. Inħoss li għandi nagħti d-demm għax hija l-iktar ħaġa rewarding li nħoss li nista' nagħmel f'ħajti u fuq dawk l-affarijiet kollha li nsib ħin għalihom. Di l-iktar ħaġa għalija importanti u prezzjuża li nista' nagħti l-ħadd ieħor. Għaldaqstant jekk qed titħajjar issalva l-ħajja u tagħti d-demm f'dawn il-jiem sajfin, għandek tixrob ħafna ilma u żżur il-Bank tad-Demm mit-8 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija kuljum m'hemmx ħdutu festi. Jekk int b'saħħtek, ħu dokumenta identifikazzjoni u mur agħti d-demm.